People say don't be so loud. Watch the words coming out your mouth. Il-lejla għajnejn id-dinja seddur fuq id-69 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest. U wara nuqqas ta' 4 snin, Malta se tirritorna bil-kbir għal-finali ta' dan il-festival permezz tal-kantanta bravissima Mirjana Conte bil-kanzunetta Serving. Why should we let other people decide? F'Basel l-Iżvizzera se jipparteċipaw 26 kanzunetta, b'Malta se tkanta fl-20 post. Mirjana ta' 24 sena ilha tikkompeti fil-Malta Eurovision Song Contest mill-2017 meta ddebuttat bil-kanzunetta Don't Look Down. Però wara wirja stupenda bil-kanzunetta Serving li fl-aħħar xhur ma kienx nieqsa wkoll mill-kontroversja dwar l-isem tagħha, irnexxielha mhux biss terbaħ il-konkors Malti imma tikseb post fil-finali. Fil-fatt skont id-djar tal-imħatri, Malta tinsab mal-aqwa 10 kanzunetti, propju fl-10 post tal-finali tal-Eurovision. Skont l-istess djar tal-imħatri, qed jingħad li l-Iżvezja bil-kanzunetta Barabazzu se terbaħ din il-kompetizzjoni. Fit-tieni u fit-tielet post ta' din il-klassifika hemm l-Awstrija u Franza. Is-sit tal-aħbarijiet Ingliż Sky ukoll tkellem dwar kif il-lirika oriġinali tal-kanzunetta kellha tinbidel minħabba li l-BU ma aċċettax il-kelma kant fil-kanzunetta għaliex sostnew li kellha sens vulgari. Il-pajjiżi li flimkien ma' Malta għaddew mis-semifinali huma n-Norveġja, il-Lussemburgu, l-Estonja, l-Iżrael, il-Litwanja, l-Ukrajna, l-Awstrija, l-Iżlanda, il-Latvija, l-Olanda, il-Finlandja, il-Polonja, il-Greċja, l-Armenja, il-Portugal, id-Danimarka, l-Iżvezja, San Marino u l-Albanija. Magħhom daħlu awtomatikament fil-finali il-Big Five: il-Ġermanja, ir-Renju Unit, Spanja, Franza u l-Italja li huma l-iktar li joħorġu fondi għal Eurovision u l-Iżvizzera bħala l-pajjiż organizzatur. Il-ġimgħa filgħaxija Mirjana kellha prova oħra fejn fiha vvutat il-ġurija ta' kull pajjiż li qed jieħu sehem fil-Eurovision Song Contest. Ir-riżultat tal-ġurija jgħod 50% tal-voti, filwaqt li n-nofs ieħor huwa permezz ta' televoting. Il-lejla s-serata mistennija tkun waħda spettakolari bis-sem ta' bosta artisti minn edizzjonijiet passati fosthom ir-rebieħ tas-sena li għaddiet, il-kantant Nemo bil-kanzunetta Decode. Sadan it-tant il-Prim Ministru Robert Abela qasam fuq il-mezzi soċjali tiegħu telefonata li kellu mal-kantanta Mirjana Conte. Dr. Abela għalla kemm gburi bil-prestazzjoni li tat fis-semifinali tal-ħamis li għadda fil-waqt li awgurala għall-finali tal-lejla. Fatt interessanti li wieħed jista' jsemmi huwa kif ix-xorti ridet li Mirjana kantat fl-ewwel post fil-finali tal-Malta Eurovision Song Contest u spiċċat ir-rebbieħa. Sadan it-tant f'Basel fis-semifinali tal-Eurovision, Mirjana kantat fid-9 post u għaddiet id-9 waħda. Tajt ix-xorti se tkompli titħilna, però m'għandniex dubju li bil-prestazzjoni tagħha Mirjana se tkun qed tagħmel lil pajjiżna kburi. Awguri Mirjana, Malta warajk. I got a secret you should know.